Kif issa dħalna fil-bidu tax-xahar ta' Settembru, il-lokalità ta' Ħażabbar tibda tipprepara għal festa dedikata lil Madonna tal-Grazzja, festa illi tiġbed leha eluf ta' nies minn madwar il-pajjiż. Madankollu, bosta żabbarin din is-sena huma ferm urtati għal fatt li diversi xogħlijiet ta' manutenzjoni għadhom mhux lesti fil-lokalità fost l-oħrajn fi triq il-Kunsill tal-Ewropa. Dan kif wara xhur sħaħ ta' ħidma xogħol f'din it-triq għadu għaddej u prattikament għadu nofs liħja. Dan ifisser li matul il-jiem ta' ċelebrazzjonijiet tal-festa kawża ta' dawn ix-xogħlijiet l-aċċess mill-Fgura għal Ħażabbar huwa biss minn triq il-mina ta' Hompex, triq parallela ma' triq il-Kunsill tal-Ewropa. Dan għaliex hija miftuħa biss il-karreġġata minn Ħażabbar direzzjoni lejn il-Fgura, illi wara x-xogħlijiet issa tnaqset għal karreġġata waħda. Dan ifisser ukoll illi m'hemm ebda lok sabiex jipparkjaw il-vetturi f'din it-triq kemm għal min is-soltu jimxiha minn din it-triq lejn il-pjazza ċentrali ta' Ħażabbar kif ukoll min jipparkja sabiex iżur il-Park ta' San Clement. Għaldaqstant, preżentament, l-aċċess għal Ħażabbar huwa jew mit-triq tal-mina ta' Hompex jew inkella mill-Birgu, fattur illi qed joħloq inkonvenjent kbir.